Pajjiżna qed jara niżrijiet istituzzjonalizzati u aktar ma jħorġu skandli aktar il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jiddefendi l-indefensibbli. Sostniet dan id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg meta f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Mark Anthony Sammut insistiet li jkun żball enormi jekk inħarsu lejn l-iskambju ta' messaġġi bejn id-Deputat Laburista Rosien Cutajar u negozjant Jurgen Fenech minn lat intimubis. Saħqet li dawk il-messaġġi huma relevanti, iżda huma ta' importanza kbira il-messaġġi li jħallu effett politiku qawwi. Claudette Buttigieg sostniet li dawn iċ-chats qegħduna f'sitwazzjoni gravi għall-aħħar partikolarment fejn Rosien Cutajar saħqet li kulħadd qed jitħanżer ċertifikat ċar tal-attitudni tal-Gvern Laburista. Quddiem dawn il-fatti, Robert Abela qed jibqa' jiddefendiha allura d-domanda ta' sal-weħda. Xtaf Rosien Cutajar fuq il-Partit Laburista u fuq Abela nnifsu. Nitkellmu fuq ħniżrijiet istituzzjonalizzati issa, jiġifieri kważi huwa pattern, huwa mod ta' kif timxi. Innormalizzaw il-ħniżrijiet dak li jagħmlu u għal Robert Abela jiddefendi dawn l-affarijiet għalih huwa kollox case closed, għalina u għall-poplu assolutament this is not case closed. Maħniex se nieqfu hawn. Mark Anthony Sammut fakkar kif l-erba' Robert Abela saħaq li għalih il-każ ta' Cutajar huwa case closed madankollu staqsa għaliex għal Abela mhux importanti li negozjant suspettat fi qtil jidher illi kellu għarfien u influenza fuq id-deċiżjonijiet tal-kabinett. Dan filwaqt li staqsa jekk għal Abela mhux inkwetanti li Rosien Cutajar kienet qed tuża l-pożizzjoni tagħha biex tiddefendi lil Fenech fir-rigward ta' 17 Black waqt li kienet qed tirċievi rigali minn għaddu. U insista li quddiem dan u aktar fosthom l-iskandlu ta' Vital Su Stewart il-mexxej Laburista huwa dajjef tant illi qed jagħti l-barka tiegħu. Dal-iskandlu ikompli joħroġ ħaġa waħda. Kemm il-Prim Ministru huwa bla sinsla u kemm il-Prim Ministru huwa rikattat. L-istess kif kien bla sinsla weak u rikattat meta ma ħax azzjoni fuq l-illegalitajiet dikjarati mill-qorti tal-Ministru Ian Borch u meta tibqa' ma jieħux azzjoni u ma jitlobx responsabilità politika dwar is-serqa, dwar l-akbar serqa u l-akbar frodi fl-istorja ta' Malta dik ta' Vitals u ta' Stewart. Intant il-Partit Nazzjonalista staqsa wkoll kif qed jingħad illi din l-evidenza kienet fidejn il-Pulizija għal 3 snin sħaħ u xorta ma teħdux passi.